L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol u l-Malta Premier League ħabbru li fl-istaġun li jmiss il-futbol se jkun qed jingħata inċentiv ta' 300,000 euro għal dawk il-klabs li għamlu l-aktar użu mit-talent Malti. Din waħda mit-tibdil li se jitlu fis-seħħ fil-Kampjonat Premier Malti li tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li għaliha kien hemm preżenti rappreżentanti mit-timijiet tal-Kampjonat Premier. Dwar dan l-inċentiv tkellem iċ-Chairman tal-Malta Premier League, l-ex Prim Ministru Joseph Muscat, li spjega li l-idea hi li biex tirreġistra plejer barrani trid tħallas il-flus u aktar kemm ikollok aktar trid tħallas. Dawn il-flus li jinġabru se jkunu irdupjati mill-MFA stess u wara jitqasmu ma' dawk it-timijiet li għamlu aktar użu mit-talent lokali. Per eżempju l-MFA indikatilna li tixtieq li tagħti inċentiv partikolari min jilab goalkeepers Maltin ta' ċertu età għax huwa settur fejn hemm nuqqas ta' tfal biżżejjed li qegħdin jitilgħu f'dak il-livell. Ħalli inti lil dawn it-timijiet tagħmilhom il-kuraġġ, jafu li dawn qed jiggwadanjaw tant kull logħba li jilagħbu dawn il-players. Dr. Muscat sostna li din mis-sistema li tagħti riżultati pożittivi wara bistaġun. Iżda saq li dan l-ewwel pass b'dan l-inċentiv għandu jiżdied fis-snin li ġejjin. Il-President tal-MFA Bjorn Vassallo spjega li l-Kampjonat Malti se jibda fil-15 ta' Settembru li ġej u se jkun l-aħħar staġun li se jkun jikkonsisti minn 14-il tim. Dan hekk kif fl-aħħar ta' dan l-istaġun se jkunu relegati 4 timijiet fiċ-Challenge League. U spjega li fost it-tibdiliet li se jkun hemm fil-ground hemm li se jkun hemm 22 plejer bejn dawk li jibdew u dawk fuq il-bank ta' sostituti. Dan fil-waqt li kull tim minn dan l-istaġun jista' jirreġistra 14 il-plejer barrani waqt li 2 oħra jistgħu jintbagħtu b'self ma' tim ieħor. Ġie spjegat li fil-ground jista' jkun hemm sa massimu ta' 8 plejers barranin. Din is-sena anke mill-livell ta' format, kompożizzjoni huwa kampjonat transitorju, anke kien qisu li ħajqgħu 4 klabs mill-Kampjonat Premier f'dan l-istaġun biex fl-istaġun 24-25 ikonna 12 klabb jikkompetu mhux 14. Dawn huma bidliet u allura it-tranzazzjoni ħassir propju fl-istaġun li diħlin fih biex inkunu kompluti biex nitilqu għall-2024-25. Preżenti wkoll kien hemm il-Viċi President tal-MFA Matthew Paris u l-Kap tal-Amministrazzjoni tal-MFA Ivan Vella.